Aktar minn 2000 persuna b'dizabilità se jkunu digawdu minn zida sostanzjali fil-pensjoni tagħhom. Ħabbar dan il-Ministru għal-Familja u Soċjali Michael Farrugia li żvera kif il-miżura se tgħin persuni b'dizabilità li mhux possibbli jom li jitlu fid-dinja tax-xogħol. Il-Ministru Farrugia qal li hemm faxxa ta' persuni f'dizabilità li huwa assolutament impossibbli jaħdmu u il-Gvern se jkun qed jaħseb Il-Ministru Farrugia għalli li din iż-żieda se ħafna tal-paga minima nazzjonali. Il-Ministru Farrugia fisser kif permess ta' xogħol li qed isir sabiex jitnaqqas l-abbuż mill-benefiċċji soċjali, il-Gvern qed ikun jista' miżuri ġodda favur l-aktar persuni vulnerabbli. Huwa tkellem ukoll dwar kif il-persuni b'diżabilità li għal 60 sena issa jibdew jieħdu iż-żieda awtomatika tal-pensjoni tal il li tammonta għal 5,16 euro fil-ġimgħa. Spiega li din it-tinata minn ebda min stess irrilevanti minn kull assi l persuni ikkonċerti jista' jkollhom. Farrugia tkellem u kol dwar ftej mal molta Employees Association fil-qasam ta' disabilità li wasal biex iġi konkluz u li dwaru sejkunet jati aktar dettalji fil-ġemat il ġejjin.